Kif tista' tagħmel bidla mingħajr ma tħoss li qed tibdel wisq affarijiet ta' madwarek. Ħafna nies jaħsbu illi biex inti tonqos trid mill-lejl għan-nar tibdel kull ma tagħmel. Mela jekk pereżempju ma tantx kont titxaqlaq taqbad tiġri 4 kilometri kuljum, jekk ma tantx kont tikol taqbad tikol ħafna iktar, jekk kont tikol ħafna ma tibda tikol xejn. U daw l-estremitajiet kollha jwasslu għal riżultat wieħed li huwa falliment. Għax il-bniedem irid jinbidel tikka tikka. U għalhekk il-mistoqsija tas-suġġett tal-lum hija isma' jiena kif nista' ninbidel bla ma nħossni li qed nibdel wisq f'ħajti. U dawn il-bidliet avolja jkunu żgħar iħallu differenzi kbar. Number one, jekk illum qiegħda tixrob ejja tazza ilma, irdoppja tripla dak l-ammont ta' ilma, mela flok tazza waħda tieħu tlieta. U għajli tħossok xi aħjar. Jekk inti pereżempju imdorrija illi tħalli jinnaf għal-mod tal-kelma 10 sigħat bejn ikla oħra. Prova ħu dik xi ħaġa żgħira illi flok mija xi biċċaħel u l-emmulaw, prova pereżempju fu ftit nazz għal-mod tal-kelma. U wara wkoll tħossok xi aħjar, u wara wkoll jekk inti tkunx inqas bloated pereżempju għax naf li ħafna minnkom anke ċertu ikel proċessat iġelkom tħossukom bloated minn fuħin, okay? Bidla oħra żgħira, ejja ngħidu flok ma inti imdorrija tieħu nofsija break u toqgħod tara television, qabad dik in-nofsija u mur dawra mal-blokk. Dawn il-bidliet żgħar ħajkunu il-pedament biex hekk il-bambin irid issa ngħidilkom jiena mhux toqgħod tistenna sa jannar biex minn issa tibda tinbidel. Għalfejn qed ngħid issa? Għax issa huwa l-iktar żmien li aktarx qegħdin tiklu, allura huwa l-iktar żmien li għandkom bżonn tiċċaqalqu. Inkella jekk normalment fix-xhur normali qegħdin titilgħu pereżempju kilo kull xahar, dan iż-żmien faċli titilgħu 3 kilo, 4 kilos, forsi anke 5 kilos f'dan ix-xahar biss. Għalhekk huwa l-aħjar żmien biex tibdew tiċċaqalqu minn issa u jibdew minn dawn il-bidli diż-żgħar. Għax iktar ma tidrawhom, iktar ħassibuha faċli biex imbagħad tinbidlu. Bil-qatra l-qatra tintara l-ġarda jgħidu. Niltaqgħu.